Xufiera ta' trakkijiet li jidħlu fil-mata biex jarmu skart mhux qed jingħataw irċevuta l-ħlasijiet mitluba minnhom. Xufiera li matul din il-ġimgħa tkellmu ma' il-Mument fissru li huma spiss jidħlu fil-miżbla tal-mata biex jarmu trakkijiet mimlija bis-skart. L-ewwel jifqu fuq il-miżin huma deħlin fil-miżbla, imbagħad imorru jħottu u wara jerġgħu lura l fuq il-miżin biex iħallsu tal-iskart skont it-toqol li jkunu rmew. Dawn ix-xufiera spjegaw li ripetutament fl-aħħar ġimgħat huma ħallsu dak mitlub minnhom iżda ma nataw l-ebda rċevuta għal dak li ħallsu, kontrarju għal dak li suppost isir, anki għas-sodisfazzjon tal-klijenti tagħhom. Mistoqsija xi jżommhom milli jitolbu din ir-riċevuta dovuta lilhom, dawn ix-xufiera qalulna li huma jippreferu jagħlqu ħalqhom għaliex malajr jispiċċaw bullied minn ħadd ieħor tal-Waste Serve u darb'oħra b'xi skuża jew oħra ma jħalluhomx ibattlu t-trakkijiet tagħhom fil-miżbla. Jirriżulta wkoll il-fatt li fil-miżbla qed jintefa' kull tip ta' skart u l-iskart mhux qed ikun separat.